جبارتنا flimkien mulej kelbtek imqazza f'qalb waħda li naqad bil-ġisem tibnek ħaj fejn hemm l-imħabba fejn hemm l-għaqla hemm tammarit mulej hemm li tgħix fil-nur bikri tendew mulej qalbna ferħana fejn hemm l-imħabba fejn hemm l-għaqla hemm tammarit mulej hemm li tgħix fil-nur. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu, amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Nanni l-mulej għax tkabbar bisħiħ, qawwiti u għanjiet il-mulej għal jasar is-salvazzjoni tiegħi. Alleluja. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa kif inhu xieraq narblu ftit il-kuxjenza tagħna u nitolbu maħfra sinċira lil Alla. Inti islim tagħna mulej ħniena, inti l-ħaruf tagħna tal-għid Kristu ħniena, inti l-ħajja tagħna mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu til-Quddisja għar-Ruħ Persuna li għamlet donazzjoni ta' kilwa. O Alla, bil-grazzja tiegħek aħna minn ħżiena nsiru tajbin u minn memsejkna nsiru ħinja. Wettaq fina l-emil bid-don tiegħek biex kull min jikseb il-ġustifikazzjoni bil-fidi ma tonqsaqat il-qawwa imma jibqa' sħiħ sal-aħħar. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix fi saltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien wara diskussjoni twila, Pietru qam u qalilhom: Ħuti, intom tafu li sa mill-ewwel jiem Alla għażilni minn fostkom biex minn fommi il-pagani jisimgħu l-kelma tal-Evanġelju u jemmnu. U dan xedu Alla li jara fil-qlub billi tom l-Ispirtu Santu bħalma taħ lilna. Ma għamel ebda għażla bejna u bejnhom, imma saffilhom qalbhom bil-fidi. Mela issa għaliex iġġarbu lil Alla billi tridu tqedu fuqhom id-dixxiepli madmad li la missirijietna u lanqas aħna ma flaħna nerfgħuh. Wara kollox aħna nemmnu li bħalhom aħna nsalvaw permezz tal-grazzja tal-Mulej Ġesu. Imbagħad waqa' skiet fuq il-ġemma kollha u għadu jisimgħu lil Barnaba u lil Pawlu jirrakkuntaw kemm sinjali u mirakli Alla kien għamel permezz tagħhom fost il-pagani. Meta waqfu huma qam ġagbu u qal: Ħuti, isimgħuni. X'mun qalilna kif Alla sa mill-bidu ħaseb biex jiġbor minn fost il-pagani poplu li jkun tiegħu. Ma dan jaqbel kliem il-profeti kif hemm miktub. Wara dan nerġa' niġi u nibni d-dar ta' David li ġarfet
nerġa' ntella l-ħerba tagħha u nwaqqafha mill-ġdid biex ifittxu l-mulej il-bqija tal-bnedmin u l-ġnus kollha li fuqhom issejjaħ ismi, dan jgħid il-mulej, li jaraf dan kollu sa mill-qedem. Għalhekk jien ngħid li mhux ta' min idejjaqhom lill-pagani li jikkonvertu lejn Alla, biss nikdbulhom biex jitbedu mill-ikel imniġġes bl-idoli u miż-żwieġ ħażin, mill-laħam tal-annimali fgati u mid-demm. Għalissa mill-ewwel żminijiet kien hemm f'kull belt min ixandar il-liġi ta' Musè u jaqra fis-sinagogi kull nhar ta' Sibt. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Għannu lil-mulej għanja ġdida, għannu lil-mulej fl-art kollha, għannu lil-mulej birku ismu. Alleluja, alleluja, alleluja. Ħabbru minn jum għal ieħor is-salvazzjoni tiegħu, xandru fost il-ġnus is-sebħ tiegħu, fost il-popli kollha l-ġobijiet tiegħu. Alleluja, alleluja, alleluja. Ejdu fost il-ġnus il-mulej is-saltan, ħajżhom sħiħa d-dinja biex qatt ma titħarrek u li jiġġudika l-popli bis-sewwa. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni jgħid il-mulej u jiena narafhom u huma jimxu warajja. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu għal id-dixxipli tiegħu, kif ħabni missieri, hekk ħabbejtkom jiena, ibqgħu fl-imħabba tiegħi. Jekk tħarsu l-kmandamenti tiegħi, intom tibqgħu f'imħabbti, kif jien ħarist il-kmandamenti ta' missieri u qiegħed f'imħabbtu. Qedtilkom dan biex il-ferħ tiegħi ikun fikom u biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Il-kelma tal-mulej. Namlu sib qasir fuq l-Evanġelu. Mela fis-sil tal-Evanġelu tal-lum nisimgħu lil Ġesu jgħid lill-Apostli. U jgħid ukoll lilna illum. X'jgħidilna? Ibqgħu fl-imħabba tiegħi. Issa eżiż Ġesu jgħidilna hekk għal xiex. Mhux għax għandu bżonn l-imħabba tiegħi jew tiegħek, żgur li le. M'għandux bżonn ta' mħabbitna. Imma għax Ġesu jaf li meta nħobbu lilu, bla dubju inħarsu il-kmandamenti tiegħu. U hekk ikunu qegħdin ngħixu ħajja tajba li żgur twassalna għas-salvazzjoni ta' ruħna. U allura s-salvazzjoni tagħna eżis kienet il-għan prinċipali li għalih Ġesu ġie fid-dinja. Ġawnek għal 33 sena, bata ħafna, l-ewnet għamla ħafna ġid, ħafna mirakli u ħafna ġobijiet. Bata ħafna u taħajtu għalija u għalik. Mela eżiż Ġesu jridna nibqgħu fl-imħabba tiegħu biex nakkwistaw l-iżjed ħaġa prezzjuża fl-eżistenza tagħna ara kemm għandna affarijiet tment li għajnejna miftuħin. Kemm għandna affarijiet sbieħ u forsi wkoll ta' sibi kbir. Imma l-importanti huwa li nsalvaw ir-ruħ tagħna. Dik hija l-iktar prezzjuża, l-iktar ħaġa prezzjuża li għandna u lil wara din il-ħajja. Aħna morru ngawdu lil Alla għal dejjem. U allura Ġesu jkompli jgħid qedtilkom dan biex il-ferħ tiegħi ikun fikom u biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Allura bekk Ġesu qed jiżgurana
li jekk ikonna din ir-rabta intima miegħu f'qalbna se jkun hemm il-ferħ, se jkun hemm il-paċi, se jkun hemm l-għena, se jkun hemm il-kuntentezza li hu u biss jista' jagħti din il-paċi vera u sinċira. Allura eżis ħattu xejn ma jista' jagħtina ferħ bħal dan li jagħtina Ġesu. U għalhekk importanti li nkunu ħaġa waħda miegħu, għax meta nkunu ħaġa waħda miegħu aħna nkunu f'saħħitna, aħna nkunu kuraġġjużi, aħna nkunu kapaċi nerfgħu is-salib tal-mart li jista' jkollna. U allura mhux hekk biss imma dal-ferħ li jtina Ġesu ser jibqa' għal ħajja li ġejja, għax aħna maħniex għalaw, aħna pellegrini qegħdin hawnhekk għal ftit żmien. U allura l-ħajja li ġejja li forsi qed naħdem b'tant għaqal, qed naħdem tant b'sakrifiċċju biex nakkwista l-glorja tal-ġenna. Fejn hemmhekk eżis inkunu kapaċi ingawduh lil Ġesu fl-ogħla gratt tiegħu. Jiġifieri ikun sħiħ fil-milja tiegħu li ma jintem qatt. Eżis il-ġenna m'hemmx il-biki li hawn hawnhekk, m'hemmx gwerer li hawn hawnhekk, m'hemmx tixrid ta' demm kif hawn hawnhekk, m'hemmx tixrid ta' dmugħ kif hawn hawnhekk, hemm fuq hemm paċi perfetta. U allura Ġesu diġà lestinna l-post biex fejn ikun hemm jien u jkun hemm int jekk inti trid u naħseb li kulħadd trid. Nagħmlu ħiliet neżis, naħdmu is-salvazzjoni ta' ruħna biex kif nimmorru minn hawn l-Ġesu insibuh bħala imħallef ħanin tagħna l-koll. Bil-wieqfa. Nitolbu lil Alla missierna sabiex nilqgħu id-don tal-paċi ta' Ibnu Ġesu Kristu xoxt ħalli nistennew bil-fidi it-tieni miġa tiegħu fil-waqt li ngħidulu mulej għati faraġ lill-Knisja tiegħek. Biex il-knejjes lokali jarfu l-ħtiġa tas-servizz ta' karità li l-Papa jagħti lill-Knisja Universali ngħidu. Biex il-paċi fid-dinja timbena fuq il-ħarsien tal-kmandament evanġeliku tal-imħabba nitolbu. Biex l-arajjes jitħejjew tajjeb għas-sagrament ta' żwieġ li fih isiru ġbija tal-imħabba li torbot lil Kristu mal-Knisja tiegħu nitolbu. Biex aħna l-koll fl-ispirtu ta' ferħ u ottimiżmu fil-qadi ta' ħutna minħabba Kristu nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu it-talba personali tagħna. Aħna nuddulek ħajr u nfaħruk Mister Qaddis għaliex Ġesu Kristu ibnek ħabna bl-istess imħabba li biha ħabbejtu int meta glorifikajtu fil-misteru tal-għid bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit jubitek, tajtna l-ħobs li din nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minni jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-inbit ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu
għax fit-jubitek tajtna l-imbit li din-nofrulek. Frotta d-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jisir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna li uniedma qoddimek u għamel ikun joġbok dan is-sagrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej meħżuniti, widnob tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun joġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. U Alla b'dan is-sagrifiċċju qaddis li aħna serin inġeddu, intressaqtna lejk u tajtna semm in-natura tiegħek Alla wieħed u l-għoli. Għamel li permess ta' ħajja tajba niksbu l-verità tiegħek li inti għarraftna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżgħu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sakrifikat Kristu il-ħaruf tal-għejd tagħna. U qeret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għejd imxerret ma' kull imkien fid-dinja. Il-bnedmin kollha jintlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinżġulek innu ta' glorja u bla jeda jitennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, smetu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewiet, mbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewiet. Infaħruk Missier Qaddis għal-kobor tiegħek u għall-erf u l-imħabba li bihom inti għamilt kollox. Ħlaqt il-bniedem ġbija tiegħek, fdajtlu fidejh id-dinja kollha biex jieħu ħsieba. Ħalli jaqdi lilek waħdek ħalleq tiegħu u jisaltan fuq il-ħlejja kollha. U meta ma qaċar rida tiegħek u tilef il-ħbiberija miegħek, inti ma tlaqtux fil-jasar tal-mewt, imma ħennejt u waqqaft ma' kulħadd biex kull min ifittxek isibek. Kemm il-darba minn rajk dħalt patt mal-bnedmin u bil-profeti raw intom jistennew is-salvazzjoni. U int Missier Qaddis hekk ħabbejta d-dinja li meta waslet il-milja ta' żminijiet battinna l-ibnek il-waħdini Salvatur tagħna li sar bniedem l-Ispiritu Santu, twilet minn Marja Verġni, għadda ħajtu fostna u kien bħanna f'kollox minn barra fid-dnub. Huwa wassal b'xarat tajba tas-salvazzjoni lill-imsejknin, il-fidwa lill-imjasrin, il-ferħ lill-imniktin. Biex itemm il-ħsieb ta' imħabtek tal-ilu nifsu għal-mewt u bil-qawmin tiegħu mill-imwiet qeret il-mewt u ġeddet il-ħajja. U biex aħna ngħixu mhux aktar għalina nfusna imma għalih li mitwir xoxta għalina, minn għandek Missier fuq dawk li jemnu bat bħala l-aqwa don l-Ispiritu Santu biex itemm fid-dinja l-ħidma tiegħu u jagħti l-milja tal-qdusija. Nitolbu għalhekk mulej li l-istess Spiritu Santu joġbu jqaddis daw l-offerti biex isiru il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu għaċ-ċelebrazzjoni ta' dan il-misteru kbir li joħallilna bħala patt tal-dejjem. Kif waslet is-sija li jkun imsebbaħ minnek Missier Qaddis u li kien ħabli l-tiegħu li kienu fid-dinja ħabbhom għall-aħħar u huma jieklu ħajl ħobs birek qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nadurak.
Ekku kol ħal kalċi bl-imbit rat il-ħajr tal-id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxarreta għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Mulej tiegħi, walla tiegħi, jiena nħobb. Danu l-misteru tal-fidi u l-mulej u għam min bejn l-imwita xu l-mulej kulir koppa temile kulir sinistqar Ġesu il-mulej. Għalek mulej aħna u niċċelebraw it-tifkira tal-fidwa tagħna. Niftakru fil-mewt ta' Kristu fl-inżul tiegħu fl-imwiet. Nistqarru l-qawmin tiegħu għal-ħajja u jitluħ fil-lemen tiegħek. U aħna nistennew jiġi fil-glorja. Nofrulek il-ġisem u d-dem tiegħu. Is-sakrifiċċju li joġob lilek u li jiswa s-salvazzjoni tad-dinja kollha. Ħares mulej lejn il-vittima li inti nnifsek ħejjej tal-Knisja tiegħek. Għamel fit-tiba tiegħek li daw kollha li jieħdu sehem minn dan il-ħobs u minn dan il-kalċi l-Ispiritu Sant jaqgħadhom f'ġisem wieħed u jsiru vittma ħajja fi Kristu għat-tifħir tal-glorja tiegħek. Ftakar mela mulej f'daw kollha li għalihom qegħdin nofru dan is-sakrifiċċju. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet kollha tad-dinja, il-ministri tiegħek kollha, dawk li qegħdin jagħmlu l-offerta u dawk li hawn madwarna, il-poplu tiegħek kollu u l-bnedmin kollha li jfittxuk b'qalb safja. Ftakar ukoll f'dawk li mietu fis-slim ta' Kristu u fil-mejtin kollha li inti waħdek taf il-fidi tagħhom. Lilna l-kollu liedek mis-sirħanin, għatina li mal-Verġni mqazzhom Alla Marija, ma' San Ġusepp żewġa, ma' San Ġwan Battista mal-Apostli, mal-qaddisin kollha, mas-saċerdot San Ġorġ Preka, inkun nistgħu niksbu l-wirt tas-sema fis-saltna tiegħek, fejn mal-ħlejjak kollha meħlusa mit-taħsir tad-dnub u l-mewt, insebħuk bi Kristu Sidna li bih titfawar id-dinja kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missieli tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bit-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil minuħati għalina. La ddaħħalniex f'tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħinna tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek. Inħallilkom islim, natikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin.
il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin-Alla l-ħajja. Bil-mewtija kif rid minnek il-missir bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan huwa Kristu, il-ħaruf talla li jneħħi d-nobiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Żdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int li laqti sema u Alla kbir mulejn tal-għaloni, Sultan qawwi, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Salvatur li bdejtna l-kol, int li tina ħajja u tama ġdida. Qaddis, qawwi, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int mulej li tħobbna l-kol, ħares lejna bħarsa kollha ħniena. Kollob tjiba
Ecclesiam adistit. Alleluia. Alleluia. Nejdu flimkien ringrazzjament wara tqarbin. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek għal-kbir Alla Marija Santissima, imbirek għal-imqazza u Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu. Nitolbu. Ħares mulej id-don tas-sagramenti mqaddis, bl-umiltà kollu nitolbuk biex dan is-sakrifiċċju li jibna kordnanna nagħmluh b'tifkira tiegħu ikun jiswilna biex nikbru fl-imħabba bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Infaħru lil Marija, tal-Alla u tal-bnedmin, nannula li zbaħanja bil-fer taqlub safi. Marija ħanina min qalbna nitolbuk, għallimna dejjem iżjed tawlidek inħobbuk. Morru fil-paċi ta' Kristu.